Il-lejla tajba ħbib tiegħi Milanisti u anke mhumiex li qegħdin issegwu id-diskors tiegħi wara l-partita Salzburg Milan li ntlabet tal-UEFA Champions League ħanajt il-bieraħ ovvjament intom il-video ħatarawh l-erba'. Partita li wara d-derbi stennejt li tasar rebħa. Kenna l-entużjażmu tad-derbi allura ovvjament stennejt li din l-logħba ħanirkuha. Però iċ-Champions League mhijiex bħall-kampjonat. Qed tiddejjaqni l-fatt li barra minn darna għandna ma rbaħniex logħba das-season u dik hija xi ħaġa li m'tewġobni xejn. Dan għaliex iż-żewġ logħbiet li kellna barra minn darna fil-kampjonat ġew dross. Ta' Wedbury kontra l-Atalanta u xejbxi kontra Sassuolo. Illum Wedbury kontra Salzburg riżultat ġustissimu, ma kien hemm l-ebda tim li kien aħjar. Nazzarda ngħid li f'ħimniet minnhom anke Salzburg kienu aħjar, però kieku rebaħ xi ħadd kien ikun qisu mhux seraq ta' imma qisu żewġ punti aktar milli kien ħaqqu. Id-drowa wieħed ġust. Biex nitkellem ftit fuq il-partita, nista' ngħid li kif qed diġà l-logħba kienet bilanċjata u ġbuni ħafna il-plejers tas-Salzburg. L-ewwel darba f'Omri li ħareġ plejer tat-tim avversarju ċabċabti. Qed nitkellem għal Okafor. Da xi plejer. Huwa plejer Svizzeru illi għamel logħba tal-blieħ. Jien qatt ma rajt il-Kalulu minn Jannar law ibati ma' plejer. Dan mhux bata miegħu, dan letteralment pejpu. Pejpu. Qatt ma rajt il-Kalulu għamal dak il-modi fl-azzjoni tal-gol, eżempju. Barra hu hemm tliet plejers oħra. Hemm dak iż-żgħir Kameri 18-il sena għandu dan. Is-sena l-oħra kienet ilha fil-Youth League. Dis-sena labet debut fil-Champions League dis-sena illum. 18-il sena. Plejer tajjeb ħafna. Forsi beda daqsxejn batut imma mbagħad qatt. Barra minn hekk għandhom il-numru 7, Capaldo, ex Boca Juniors, Nicolas Capaldo, l-ewwel li ħal karta s-safra biex niftehom dak il-fuq fuq Teo. Ieħor. Tajjeb ħafna. Mbagħad naqqas għax naħseb ħabba s-safra qatt lura u beża li jispiċċa mkeċċi allura qatt lura. Feo Kaforina li hemm ħadd. U għandhom ieħor Sjavald u ieħor Kier xi ħaġa, niftakar biss il-Kier, Simon, ovvjament niftakru Simon Kier, dak kien jismu Kier xi ħaġa fadla nisu ukoll kien tajjeb ħafna. U anki Pavlovic, id-difensur ċentrali, kien tajjeb ukoll. Fil-fatt batejna ħafna biex nattakkaw minn fuq dan Pavlovic, skużawni. Minnaħa tal-Milan, mela, nista' ngħid l-aħjar plejer kien Alexi Saelemaekers. U jiena dejjem qed li Saelemaekers għandu jkun titolar. L-ebda offiża l-Messias, però Saelemaekers jiena nħoss li bħalissa hija aħjar minn Junior Messias. Allura għandu jibdew. Hekk naħseb jien. Illum tani raġun, però darba oħra ma jkunx. Barra minn hekk, Leao illum beda tajjeb u fil-fatt kellu l-assist tal-gol ukoll, però fit-tieni taqsima delli għajja. U hekk ngħid li Pioli żbalja ftit għaliex ma qalax lilu x'indaħal Messias imma qala li Saelemaekers. Faċilment se tanqala Leao, Saelemaekers kien imur fuq ix-xelluk jispiċċa l-logħba hemm u Messias jidħol fuq il-lemin. U Leao jistrieħ almenu kwarta. Jiena nifhem li Leao huwa il-key player tagħna, però jrid jifhem Pioli wkoll illi dan qed jgħidha. Dan qed jgħidha u għandu bżonn kultant jara ftit il-bank. Imma, insomma, hekk iddeċieda. Diketelare llum taqta l-assist, mhux assist insomma, il-pass li ta' lil-Leao li minnu mbagħad qassam lil Saelemaekers u ġibnadro bata ħafna biex isib il-pożizzjoni fil-ground bata. Isu għadu ma jafx eżatt fejn irid ikun f'ċertu okkażjonijiet. U dik xi ħaġa li turi daqsxejn ta' ambjentament li għad hemm bżonn li jsir min-naħa tal-plejer Belġjan mal-Milan. Biex isemmi anke daqsxejn noti iktar pożittivi, Origi
daħal tajjeb ħafna u naħseb illi ma' Sampdoria għandu jkun titolar. Jieħu naqra break ġiru u għol għandu bżon miskin ma jistax ikun li dal-plejer 36 sena jibqa' jilgħab il-lob kollha mill-bidu sal-aħħar kull 3 ijiem, forsi jistrieħ daqsxejn Olivier Giroud. U anki Sergio Dest. Sergio Dest daħal tajjeb ħafna fil-logħba, attakka ħafna u dak li Calabria m'għamilx li ma nistax nifhem għalfejn kien irrabjat Calabria x'kien inqala, kien ammonit. Plus li m'għamilx logħba tajba, kemm m'għandux għalfejn inħaraq. Issa kemm maħruq miegħu innifsu ma nafx ma rajtx għadni intervisti tiegħu jew ta' Pioli jgħidu x'ġara, jiena rajtu bil-qiegħda bħalma naf kulħadd, kull mirra l-partita, bil-qiegħda jinkazzaw kien hemm plejeri li qisu beda jmisslu rashom biex tibqa' jgħidlu iwa jagħmel kuraġġ. Però der irrabjat ħafna u jekk kien inkazzaw għax inqala ma jmorrux hekk l-affarijiet. L-ewwel nett taqqas li kieku tkun tajjeb hekk il-coach iddeċida hekk iddeċida hekk. Però speċjalment wara logħba bħal din iva titinqala b'safra kollox, da Sergio Dest kien aħjar. U Sergio Dest ukoll għandu bżonn il-lob. Da ma ġibniex biex jgħod fuq il-bank, da ġibnieh biex jintuħ il-lob. U anke ma' Sampdoria naħseb li kieku jiena nibda lilu u mhux lil Calabria xejn jistrieħ ukoll. Biex inkompli ftit fuq id-difiża, Kalulu Tomori. Illum Tomori kien aħjar minn Kalulu. Għaliex, għax Kalulu kif diġà spjegajt. Ma rridx noqgħod intih ħafna t-tortax, qdiena fuq li qdiena u għamel lob kbar, però illum miskin bata. Kalulu fil-gowl spiċċa kif diġà għadt impejjeb minn Okafor u ma tax istajt li kellu logħba tajba. Però Tomori kien aħjar raġuni illi Tomori samm iktar il-pożizzjoni. L-attakkanti bdew jmorru iktar fil-ġnub, ċewwe Okafor u Capaldo, insomma, minn beda jitla ħafna, beda jmorru ħafna li jieġdu padnax beda jattakkaw il-nofs, għal raġuni illi Tomori għallu minna ma taddux. Xlif darba li daħal l-interventa xejn, ħażinu minnu kien hemm free kick minn mal-linja. Sfortunatament għalkemm ġiet draw u nerġa' ngħid riżultat ġust, sfortunatament Leaw fl-aħħar minuta kien ħajtina rebħa tajba mal-ballum spiċċa ħabat mal-lasta. Però nerġa' ngħid illi din ir-rebħa mhux ma kienx tkun mistħoqqa, imma b'drok ir-riżultat aktar ġust. Naħseb għallum m'għandix iktar xi nżid, ħlif illi ngħidilkom grazzi tal-li tisimgħuni, grazzi tal-li tkellmuni u kollu tajduli tuni l-feedback tagħkom dwar kemm hawnhekk il-Kamra Sportiva u anki dwar il-YouTube channel tiegħi Milanista Maltese għal min ikun irid jista' jidħol hemmhekk u jismani nitkellem bit-Taljan fuq il-partita, anke nidħol ċertu dettalji differenti biex kemm jista' jkun iżomm il-videos ma jkunux dejjem l-istess. U anki ngħidilkom grazzi tal-li titlu tagħmluli subscribe fuq il-channel u kemm jista' jkun no pjaċir jekk tagħmluli. Għandi l-mara qed tagħmel il-mossi bħalissa s-soltu, dik dejjem il-mara tagħmel il-mossi għal min ma jafx il-mara tiegħi tkun dejjem hawn tarani minn fuq il-kamera tal-mobile biex tkun taf kif qed nidher biex kasni ma kunx qed nidher sew twaqqafuli u nerġa' nibdih. Ġifri il-mara tiegħi hija parti mix-xjena għalkemm ma tidirx, però tgħinha ħafna naras ma tkunx bħalissa fil-fatt qed tajjibni. Però kienet ċajta żejr ovvjament. Però mill-bqija kull marret ngħidilkom l-aħwa Forza Milan u niltaqgħu kontra Sampdoria kalla jrid nhar Sibt. Qabel nagħlaq nixtieq ngħidilkom illi warajja eżatt ħajidħol Antonello Vela biex jitkellem fuq il-partita Inter Bayern. Ciao ciao.
Mela, l-għanet grazzi l-Clayton, zammit iċ-ċomba tal-li oġbu u kolletina interventi uħa fuq il-partita bejn Red Bull Salzburg u Milan, biss nġu naqra biex nitkellmu ftit ukoll fuq dak li rajna illum fl-istadio Giuseppe Meazza in San Siro, Inter xejn Bayern Munich 2, ħanajdu hekk. Id-damdima ma ġietx, il-goleada ma ġietx, imma fil-ground deret biċċar min kien l-aħjar tim. Fil-ground konet nilabu ma' wieħed mill-aqwa timijiet fl-Ewropa. Personalment, anke nazzarda ngħid li huwa wieħed mit-timijiet favoriti li jirbaħ iċ-Champions League dis-sena. Ħanajdu hekk, sakemm ġiet tieni gowl provajna anki nagħtu ftit reazzjoni. Ftit, ma mhux biżżejjed għal dak kollu li forsi rajna u xtaqna. Saru ċertu żbalji banali wkoll bil-passaġġi konna sfortunati anki fil-okkażjoni tal-autogol ta' D'Ambrosio kemm rridu ngħidu dak il-passes tal-Bayern kienu meravilja l-min ukoll iħobb jara il-futbol fuq quddiem konna wkoll traskurati minnhom Korea, shit lift hemmhekk, shit lift. Dzeko, xut jaj ġonojer fl-ewwel taqsima. Nistqar li l-lum inħass bigrom, għalix li kiku dawk il-blalen, il-kiku l-kien ma l-taqawx, imma li kiku dawk il-blalen ġew fidej bigrom, f'saqaj bigrom, ċoħe. Wieħed minnhom kien jidħol ġewwa żgur u injaf, I mean, dinja Champions League wara kollox. Biss ħanajdu hekk. Reazzjoni żgħira ma kif qalu wkoll Inzaghi fil-kummenti li rnexxielu wkoll naqra ftit sakemm kien wasal liħim biex nidħol on-air. Ma dat-tip ta' timijiet trid tkun perfett u perfetti ma konniex. Minkejja kollox kien hemm punti pożittivi minn din il-logħba. Nibdew bil-gowler Onana fl-aħħar rajna inflazzjoni, dak li ħafna xtaqu seħħ li rajna lill-gowler Kamerunis fl-azzjoni, beda jagħti ħafna blalen twal illi żgur Lukaku fil-ground kienu ikunu certain goals għal-inqas ma' timijiet forsi ta' kardur inqas mill-Bayern, biss għal-minnu bdejna naraw naqra dik il-long ball u ħarba mhux dak il-ħafna passes li rajna fid-derbi li ħlew ħafna ħin. Kien hemm drabi fejn kellu ħarġet ukoll kienu kemm xejn konfidenti, imma nazzarda ngħid li kien fil-fema tiegħi għall-inqas l-aħjar plejer tal-Inter fil-ground. Aktar tagħtu ukoll serentikom il-paġelle tiegħi għal din il-logħba. Ukoll plejer ieħor li joġobni u llum der li rite D'Ambrosio. Vera li kien sfortunat li għamel dik id-devjazzjoni warret fix-xibka tagħna, imma kellu ġixxuttijiet ukoll der li rrit u naħseb ukoll fil-fema tiegħi kellu logħba tajba, kolli minn daqshekk daw iż-żewġ plejers taw naqra spunti deċiżivi. Plejer ieħor li ma kienx ħażin illum kien Skriniar, ma stajtx nifhem x'kienet dik is-substitution li jagħmel Inzaghi meta għala Skriniar u daħħal il-Devri, probabbli kien qed jaħseb għall-logħba ta' nhar is-Sibt mat-Torino, biss xorta konna naqra slow. Illum kontra Bayern li anki fiżikament deru mejli aħjar minna, jiġifieri għatem ħafna dubji illi u question marks illi naħseb irridu naħdmu fuqhom. Argument illi llum nixtieq inqajjem anke fl-Inter Club Malta fejn is-soltu kun qed nara l-logħb huwa il-coach. Diġà qed nibda nisma' vuċijiet ta' Inzaghi out.
Minix komdu li ngħidlek, vera li tlifna ġiex konfronti diretti fil-kampjonat, vera illi mal-Bayern tlifna u kien mistennija. Ma stennejniex id-damdin, ma xorta l-ambjent kien naqra. Jiena fil-fema tiegħi naħseb li għadu kmini biex tajjeb Inzaghi out. Irridu nifhmu li dis-sena l-Inter il-possibilità l-kbira hija li niġġieldu biex nidħlu Champions League. Qed ngħidha kontra qalbi, għax kien kulħadd jaf kemm ili ngħid bid-Dennis Stilla. Biss ejja ħalli nħallu l-Inzaghi jaħdem, ejja ħalli naraw naqas se jiġri, u mbagħad ifhimni jekk jiġi Marzu Aprilu nkunu maqtuwajn sew u mbagħad nitkellem mod ieħor. Li hu żgur u ċert għall-inqas min-naħa tiegħi hija li hemm element ta' inċertezza kbira fl-ambjent tal-Inter u qabel u ħankun ċar fuq għadi qabel ma jinbiħ il-klabb u Suning idabru rashom ma nista' neħdu ruħ. Ma jistax ikun li hemm dal-ambjent ta' inċertezza, dal-ambjent ta' austerity, dal-ambjent li għandna president midjun tant li lanqas ħelwa tal-1 cent ma jaffordja, Zang jew se tibda toħroġ il-flus u toħroġhom bis-serjetà nkella qbżilna l-barra grazzi ta' kollox, imma hawnhekk ħriġt fl-apert qed nitkellem ovvjament bħala supporter tal-Inter hawnhekk illi hemm inċertezza kbira fil-kamp tal-Inter u forsi dik qiegħda taffettwa wkoll l-ambjent bħalissa li hu żgur ukoll huwa illi qabel il-waqfa issa għandna 3 logħbiet illi huma nhar is-Sibt mat-Torino, it-tliet ta' wara barra minn darna mal-Viktoria Pilsen u fit-18 ta' Settembru fin-nofsija mal-Udinese. Torino u Udinese jridu jintrebħu bil-fors. Mingħajr ebda skuża, mingħajr ebda raġuni bil-fors. Idealment intrebħu wkoll mal-Viktoria Pilsen anke biex nitfgħu naqa' pressjoni fuq il-Bayern u l-Barça li se jilagħbu kontra xulxin, imma sinċerament iċ-Champions League mhux trid tittija l-importanza, imma mhux ħadd l-istess importanza qed nagħti il-kampjon dis-sena. Torino u Udinese jridu jkunu must wins, jridu jkunu rebħiet, jridu jkunu irrid nara reazzjoni u irrid nara l-Inter kif suppost. Anki meta nafu li Torino qed jilagħbu tajjeb u f'San Siro dejjem tawna l-kedet u anki meta nafu l-Udinese x'għamlu marru u meta bellawlhom erba'. Jiġifieri m'hemm skużi mat-Torino u l-Udinese, irrid nara logħba bħal nies, irrid nara rebħa bħal nies. Jiġifieri niġu issa għal paġelle tiegħi għal din il-logħba, Onana 6.5, D'Ambrosio 6, Skriniar 6, Bastoni 4, m'għandix kien batut ħafna llum. Dumfries 5 ieħor li kien batut, Mkhitaryan 6, Mkhitaryan kien tajjeb illum fil-fema tiegħi. Ipprova wkoll jagħti l-100% tiegħu u jurina x'jaf u anke hemm minnhom kien kważi viċin li jiskurja. Brozovic ma nafx ġara dis-sena, voti ieħor baxx, 4. Naħseb illi dal-waqt se jkollna nċemplu ta' kien avvistu għalih. Çalhanoğlu u Gosens 5, Dzeko 5 u plejer ieħor illi stennejt naqriżet minnu llum kien Lautaro illi ma stax intiħiżet minn 4.5. Correa 4, Darmian 5.9, De Vrij 5, Di Marco 5.9 u l-istilla tal-istilel l-Steven Gerrard ta' Bergamo, skużawni, Roberto Gagliardini 5, ħanejdu hekk. 5 l-Inzaghi, imma kif qegħdin ngħidu jeħtieġ li naraw Inter aħjar fil-logħbiet li ġejjin għax ma jistax ikun illi naraw dal-faqar tal-lob faqar ta' dejat. L-affarijiet mhumiex qegħdin tajqsew, hemm xi ħaġa non kwadra u nisperaw illi Inzaghi u t-tim
jirnexxielhom isolvu dina il-kwestjoni ma kemm jista' jkun. Qabel ma nagħlaq nfakkarkom illi jekk qed taraw dal-video minn issa minnu ftit ieħor ser ikun qiegħed fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube, jiġifieri ħudu ħsieb idħlu hemmhekk, subscribe fuq l-istazzjon tagħna, like fuq il-video u hemmhekk taraw ukoll il-kontenut kollu li qed noħorġu tista' tgħid issa 3-4 darbit fil-ġimgħa. L-appuntament tagħna magħkom ser ikun għal għada fid-9 fejn ser ikollna programm ieħor mis-sensiela botta u risposta fejn matulu ser nkunu qegħdin nitkellmu ma' rappreżentanti minn Napoli Club Malta u mill-Official Liverpool Supporters Club Malta. Rajna n-Napli li ta' werba lil Liverpool volderi għandi naqra m'għandix nistaqsi lis-supporters tal-Liverpool hemmhekk preżenti. Qed naraw ukoll kumment mingħand David Farrugia hawnhekk li tajjeb illu wieġbu qabel ma nagħlqu il-gowner isulab mhux ħażin fil-fatt diġà tkellimt fuqha David u naqbel miegħek anki fil-voti li tajtuk il-aħjar laħa mill-plejers tal-Inter 6.5. Mill-bqija naħseb li issa m'għandix ngħidilkom iżjed ħlief grazzi tal-li segwejtuna fil-programm ieħor Mixzone, grazzi tal-feedback ukoll qed ittuna fuq dan il-programm li jidher li minnu jum minn hemm qiegħed jintlaqa. U jiena min-naħa tiegħi nagħmel l-appuntament tiegħi magħkom għal nhar għal-għada fid-9 għall-programm Botta u Risposta. Saħħiet, ħudu ħsieb, il-lejl tajjeb u bħal dejjem Forza Inter.